Il-Qaddis. Fit-tmiem il-prefazju kulħadd jgħid jew ikanta il-Qaddis. Din l-akklamazzjoni hija mibnija fuq żewġ frażijiet meħuda mill-Bibbja. Il-profeta Eżajija jiddeskrivi lill-Alla fuq it-tron u l-lejjaq tas-sema jgħidu u jwieġbu lil xulxin Qaddis, Qaddis, Qaddis u l-mulej tal-eżerċti, l-art kollha mimlija bis-sebħ tiegħu. It-tieni parti tal-akklamazzjoni tkompli Imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Dan il-kliem ifakkarna fl-ajjat tal-folla laqet lil Ġesu meta daħal Ġerusalemm. San Mattew jgħidilna il-folla kienet mixja quddiem, kif ukoll dawk li kienu mixja wara, bdew jgħidu u jgħidu Osanna lil bin David, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, Osanna fil-għoli ta' smewwiet. Kristu ġie f'Betlehem, għadu preżenti fl-Ewkaristija u f'ħafna modi oħra u jerġa' jiġi fl-aħħar tad-dinja.